Il-ħadd filgħaxija l-Kardinal Mario Grech mexxa ċ-ċelebrazzjoni tal-50 anniversarju tal-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari tal-Katedral ta' Għawdex. Kardinal Grech ġie milquh mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma li laqgħu mhux biss bħala għawċi li jħobb lil pajjiżu iżda bħala il-mibgħut tal-Papa. Fil-pontifikal solenni li mexxa fil-katedral, il-Kardinal Grech għamel riflessjoni fuq il-kuruna tad-deb fuq ras l-assunta li tevoka ir-restawrazzjoni tal-poplu il-mażul ta' Alla. Il-kuruna li għandha l-assunta fija 12 il-kewba, rappreżentazzjoni kemm ta' 12 il-tribù ta' Iżrael u anke ta' 12 il-apostlu. Il-Kardinal irrimarka kif l-ittra tiegħu il-Papa Leon 14 talbu sabiex bħeġġa jgħallem lil poplu Malti dwar il-Verġni Marija u l-assunzjoni tagħha, kif ukoll li fakkar lil poplu sabiex iżomm il-kuruna fuq ras Marija sħiħa u bla mittifsa, sabiex tkun tassew kuruna li tirrappreżenta lil poplu ta' Alla fi gżiritna. Intant wara l-pontifikal il-Banda Leone akkumpanjat b'daq ta' innijiet reliġjużi il-kwadru titolari f'purċissjoni lejn Pjazza Savina, fejn 50 sena ilu kienet seħħet l-inkoronazzjoni. Fil-purċissjoni ħadu sem ukoll il-Victoria Scout Group u delegazzjonijiet tal-kapitali kolleġjali l-oħra ta' Għawdex. Kien hawnhekk fejn il-Kardinal mexxa ċelebrazzjoni ta' Qima Marjana, momenti ta' qari, talb u daq ta' innijiet Marjani. Il-Papa Leon 14 bat il-messaġġ tiegħu għal din l-okkażjoni li ġie moqri mill-Kardinal Grech.